Maġen bi għandi il-ħabib tiegħi ta' kom Mario Kawki, għandna suġġett verament interessanti, intis, ħallimbagħad wara tingħaqad magħna n-notar Antonella Navarro u jissiġilla l-programm tagħna it-tabib Frank Portelli. Ħan segwu s-servizz. Ritaljazzjoni u azzjoni u vendikazzjoni. Il-biża, in-noqqas ta' fiduċja twassal għal ritaljazzjoni u hemm tibda l-azzjoni u l-vendikazzjoni. Hekk tibda kemm minn pajjiż għal ieħor, minn familja għall oħra u minn persuna għall oħra. Fil-waqt illi tara empatija għal tolleranza u maħfra minn ħafna nies, minn naħa l-oħra għaw mill-lest illi jagħmel il-vendikazzjonijiet. Imma fil-fatt, il-għala jiġri dan, mhux kulħadd huwa uman. Għala min jaġixxi mod u oħrajn jaġixxi mod ieħor. Il-biża' u n-noqqas ta' fiduċja iwaslu għal difiża u hemm tibda l-azzjoni ta' invażjoni biex nerbaħ, biex neqred, biex inkisser, biex neqred ta' kollu li għandu ħadd ieħor. Dan isir fil-ħajja ta' kuljum. Ma xulxin, ma kull wieħed u waħda minna. Fil-waqt illi ma nistax ma nsemmux illi hawn min u ta' qalb tajba, li jaħfer, li jgħader u li lest illi jagħti lid tal-ħbiberija lill-oħrajn. Irridu niftakru li aħna bżonn xulxin, ħadd ma huwa gżira, irridu ngħixu flimkien, imma ikonna ngħidu li qed tinħass illi dan huwa kliem fieraħ. Għaliex hawn ħafna nies illi ma jimxux b'dan il-mod. Int, illi qiegħed u qegħdin isseguna kif taġixxu f'sitwazzjoni simili. Ċemplinna, aqsam l-esperjenza tiegħek magħna. Proset, ħejx ġmil ta' servizz ġi immuntat, nirringrazzja ħafna l-direzzjoni u kollu nilqgħu magħna lil Mario Kawki mill-Way of Living. Merba, Mario Kawki. Nirringrazzjak, nirringrazzjak fil-istedina. Thank you tal-imetlix, thank you. Nirringrazzjak minn sena milkom. Is-sena tajba, għax l-ewwel darba. L-ewwel darba din is-sena. Din is-sena, naf li preparat biex wassal dan il-messaġġ. Ovvjament relatat ħafna ma' situazzjonijiet li bħalissa d-dinja għaddejja minnu illa liex il-ritaljazzjoni. Kif tikteb ritaljazzjoni jitilgħu ħafna episodji li ġraw dan l-aħħar mod partikolari. Disgrazzjatament anke fil-qalb tal-Maltin hemm ritaljazzjoni sens ta' vendetta. Jisob niedem jieħu dak il-pjaċir. Goffa di l-kelma vendetta. Vendetta. Kark ma jimportax. Nixtieq illi naqabel ma nidħlu fis-suġġett jiena ma nafx kemm għandna ħin illum imma jinkelli dan il-suġġett imħejji diġà qed naħseb fuq u ppreparajt xi noti. Imma nhar issib ċempliet li persuna li ssegwik il-programm tiegħek, mhux meta nkun għawjin biss fan tiegħek ta' Romina għax semmitkom b'isimkom u għax li nselli għalikom. U dil-persuna nafa u kol jiena, mhux ħafna, imma nafa għal ħadd kellemta. Kienet imbikma. U talbitni bil-ħnina u naħseb li qed tarana biex illum insemmi dan li ġara lilha. Bl-iskop illi tgħin il-ħadd ieħor ħalli ma jaqax fin-nassa illi wieqed hi. Dil-persuna għandha kemm xejn naħseb fuq is-60 sena, kemm ta' hija armla u biex intuha isem, alright, qiegħ nsemmuha Marija. Għaliex Marija? Għax fuq is-60 kienet komuni ħafna. Ċiper bajdi da' żini għalhekk jisimni Mario. Dak iż-żmien Mario li qed tifhimni di. Waħda nsemmuha Marija. L-għaw raġuni għax kienu komuni, biex ħadd ma jattribwixxi nafan mi qed jgħid. U t-tieni għax ma jisimx Marija. Alright, it-tieni għax ma jisimx Marija. U din Marija ċempliet li hija armla.
U bħalna kollha tuża l-Facebook. Tuża l-Facebook, tuża s-social media, all right? Issa aħna s-social media nużaw għal ħafna raġunijiet. Xi dwejja. Ma sabiħ immandu dwejja tiegħu. Kultant ikisser is-solitudni vera, imma kultant jagħmel ħafna ħsara. U miskina dan li ġrala. Fuq il-Facebook iltaqet ma raġel mor l-estampara mid-dera. Jitkellmu. Għamlu ħbieb. Session wara session li biex ngħidlek wieħed jibda looking forward illi jasal il-ħin illi jikkomunika ma' dil-persuna fuq il-Facebook. U iddiskrivitu bħala raġel ħelu, simpatiku, raġel illi samaħħa, kemm importanti li nisimgħu, għandu d-doni kollha dan. U raġel li jitkellem xi ftit fuq Alla, issejna ma naħsux biex ikompli magħha, għax din il-mara hija mara ta' Alla, hija mara balla f'qalba, hija mara li ilha tħobbu lil Alla, mhux minn meta tilfet ir-raġel tagħha biss. Minn dejjem kienet mara sew u mara ta' ħnina. Alla li xogħol huwa f'post Malta ma jeżistix da xogħol, m'iniex ħa ngħid xogħol għandu biex żgur ħadd ma jibda jippontja. Imma xogħol huwa miktar mill-iktar xogħol li jitimħallas tajjeb ħafna ħafna, ħafna ħafna. Ma jeżistix da xogħol ġo Malta. S'issa. Imħallas ħafna ħafna Alla. Insomma, wieħed ħbieb hija bdiet tikber bejnietom session wara session. Qed ngħid dan għax qalt li jgħid talbitni bil-ħin għana rissibt, jina kelli l-iskop li nitkellmu fuq il-programm li għamel Karl, u jalla forsi jkollna ċans nitkellmu, ma nafx kemm għandna ħin nerġa' ngħid. Nitlob skuża wkoll tal-eħni, ma kont daqsxejn ma niflaħx. Alla li tħajjar li jiġi Malta. Tħajjar li jiġi Malta. Mhux tal-li hekk, tal-alla għax issa wasal biex joħroġ bil-pensjoni, alla ktoġobni, Alla nixtri jemmek u kol, nixtri jemmek u noqot jemmek, nisset li jemmek. Insomma. Ġebbet minn hawn. Ġebbet minn hemm. U miskina, spiċċa talaba l-flus. Spiċċa talaba l-flus. U ħadilha, għalkemm ita tomlu ta', ħadilha m'iniex ħanet issamma eżatta, again, biex ma ħadd ma jippontjax. U ħadilha, jenejdu bejn 7,000 imma mhux iktar minn 10,000 euro. Jiena qatt nismagħha dan kien nar-issibt li għadda. U fl-ebda ħin ma interrompejta jew hekk u nagħdira. Żball jiena għamilt ħafna f'ħajti u din għamlet dan. Però dak li nxaqart li jekk qed tilha Imma Marija, ħalli nsemmi li semmi li semmejt. Għattila minti, mux biex nċanfara, għattila mux biex nċanfara, għattila bimħabba għetnejdlek, għattila ma inti dandek dan il-persuna qoddimek. Għattijedlek xoħla għandu, għattijedlek li jimħajjar jishtri ġo Malta u juqot Malta. Dan għamin jafke minn minnkom, illi għaddejjim minn din il-ħagġa bħalissa, u nixtieq li tiftħu widnejkom mhux nisab issa anke jiġil. Alright. Qed imma x'fettilek, qed jgħidlek li għandu daqshekk flus, x'fettilek tibgħat. Ma tagħmel sens għalik illi dan qed jgħid li għandu daqshekk flus u talbek il-flus. Qalt li Mario, qalt li dak il-ħin, qalt li waqad lam thank you. Thank you. Ma rawkx it-telespettaturi. Ma nafx jisqerġa' għamilax bħalissa qiegħed fuq it-tnejn. Kun blamat. Hekk, blamat fejdu. Qalt li waqa' dlam dik il-kelma użat, qalt li waqa' weqgħet dalma fuqi. Qalt li dak il-ħin weqgħet dalma fuqi. Xejn. Jien mhux qed niġġudikata jew nitkundanna. Mingħajr ma trid staqsejt. Dak huma reazzjoni ta' persuni ġenwini. Eżatt, eżatt. Biex inkunu onesti għax min ikun
Ma nistax nuża l-kelma għax mhijiex ta' etika, imma min ikun makak blawċi tajduha mod ieħor u bil-Malti wkoll. Kapaċi jkun jista' jintebaħ. Ma min ikun ġenwin ħafna. U allura hawnhekk tidħol anke s-suġġett tagħna ta' dalli għamilt is-servizz u għaliex hawnhekk ħa naraw jekk ma jkunx hemm ritaljazzjoni. Jekk mhux se jkun hemm vendikazzjoni. Jekk mhux se jkun hemm vendetta. U jekk mhux se jkun hemm maħfra. Illa li x'isma' daw is-sitwazzjonijiet jirrabjawk. Imma mhux rabja biss, f'din il-każ, din il-każ tefgħu allura. I could sense it, stajt inħossa. All right, tinduna l-mara, marret lura. Keddit għal-ħaġa. Ija, tkeddek. Infatt imbagħad, u da dlam, inda semmini xi dlam un tagħmel de. U dlam ġej mid-dlam minn dak li huwa dlam. Ix-xitan li jibża mid-dawl ta' Alla, illi lirna irid jikkalpestana u irid iżommna fid-dlam, dan m'għandux joffriħ li f'dlam għax huwa dlam u qed jismani bħalissa huwa dlam. U minn dan irid noqogħdu attenti għax wara dak il-Facebook u wara dak il-keyboard u wara dak il-ħafna paroli hemm xi ħaġa li aħna kultant ma nintebħux biha li huwa dan l-ispirtu ħażin. U dan li ġara u intu nagħti t-tifla juża lin-nies. Żgur li juża lin-nies. Inti mhux hu laqal ġebla mal-lik il-boċċa mal-lik kif jgħidu, ix aħna x'ngħidu, Malta naħseb tgħidu wkoll. Ix-xitan m'għandux ħalib u jagħmel l-ġbejnijiet. That's how bad it is. Dak dik hija s-sitwazzjoni, u tiġix tgħid li x-xitan jaħlej għali vintajnija xi storja sa nkunu nafu vintajnija xi. Il-ħażin jeżisti. X'in tgħaddi dil-ħajja. Xi elements ta' ħażin madwarna. Aw. Illa kieku n-nies ma jisperawx ruħhom biex jagħmlu l-ħażin. Alla ma ħalaqx il-ħażin. Kif ngħidlek? Alla poġġa l-ispirtu tiegħu fina u l-ispirtu tiegħu ma fih ħażin. Fors bil-fors di tiżisti. U jekk min tista' tkun vera, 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 vera. U anke jekk tkun ta' ma jekk ma tkunx vera biċin Alla, li diffiċli ħafna biex tkun perfett, għax minnu perfett. Ħassib il-ħażin jinbuttak għall-ħażin. Tkun viċin Alla u taqa. Aħseb u wara. Alla l-nifsu. Mela, x'inhu? Come on, għadu fid-desert. Dokumentat. Ħanibdew ħirrandan issa dal-waqt. Ija mhux għalhekk qed ngħidlek. Naħseb wara aħna li aħna debboli hu debboli. Imma jiena l din mara ma nistax nikkundanna għaliex din il-mara miskina inġarret mill-ħaġa. Inġarret minn forza aqwa minna. U laqqas ma nikkundannaw nies bħal sinjura u oħrajn, sitwazzjonijiet oħrajn li jkunu rrabjati. Nistemm li xi maħfra di pereżempju. Le, le tgħid hekk ta' għax jiena naħseb illi ġo qalba ġini. Ti tkun strong, eh? She is a strong woman spiritually, trust me, imma insertat weqgħet. Infatti imbagħad it-tifla ndunat. Aw saret taf insomma u għaltilha ma hemm xi għamilt. Għaltilha x'fettilek. Insomma, marru flimkien il-bank biex jippruvaw jaraw kif jagħmlu, però l-bank mal-ewwel għatewlhom qalbu milli aktar x'dak il-flus ma jarawhomx lura. Mid-dera manki tal-Cyber Crime Unit involved fil-ħaġa kif kienet qed tgħidli. U semmitli wkoll persuna mhux biss imma ta' semmitli persuna kar professjonista. M'għandix sa ngħid il-professjoni x'inhi. Professjonista. Dil-persuna qabdet fl-istess nasba u ngidmet 70,000. Għax hawn minnu professur. Ta' tan-nifs. Hawn minnu professur li jom dal-affarijiet. Imma din hija professjonista ta' inqabdet. Ora liħor. Maltija. Malti. Insa l-professjoni, insa l-intelligenza. Meta jiġi il-blackout qudiem l-individwu jaħkem il-kulħadd. L-għamat. Meta inti tibda tara l-affarijiet mill-lenti differenti. Issa kif qed ingħid waqt tkun ġenwin ta'. Jiema rridx li naqta' qalb it-telespettaturi tagħna. Lew laqqas iridu ngħidu. Biex ma jużawx Facebook. Lew laqqas iridu ngħidu li kulħadd huwa suspettuż laqqas. Eżatt, imma. Però hi. Irridu noqogħdu attenti kif nużaw. Aw ħafna sriep u aw ħafna sharks tal-art mhux tal-baħar. Jien ħanejdlek, jien personali m'għandix ħin għalih. Jiena nippostja affarijiet spiritwali
Nipposjom minn qabel, nittajmjom, għandi l-business account, nittajmjom minn qabel biex jiġu jitelew fċertu ħinijiet, nbiddel ħinijiet, nvarjom, insomma. Imma ftit li nidħol u nibqa' fuq il-Facebook. Però jien m'iniex ngħid ma tużawx, jien nużaw biex nipprova nagħmel ftit evangelizzazzjoni bih. U jsir evangelizzazzjoni, Karl. Alright, jsir. Però ikolli wkoll ħafna friend request, Karl. Jekk nista' nagħti dal-parir żgħir, kif naħdem jien, mhux bil-forsi wara aħjar mezz ta' u l-unika mezz hemm żgur aħjar. Imma meta jibgħatu lek friend request qabel ma taċċetta l dak li jkunu. Idħol fuq il-profil tiegħu. Jien hekk nagħmel, jien hekk nagħmel. U x'inhi tħol fuq il-profil? Lu ħaġa li nagħmel kien nara xi ritratti, daqsxi waħda naħseb li qegħdin tifhmuni ma mhux għarf niddiskrivihom. U mhux għax inxi skrupluż jew qaddis. Imma kien nara xi ritratti minn dak it-tip ngħid hemm skopijiet oħra wara din il-ħaġa. U niklikja remove, aw, remove request. Però mbagħad ikun hemm oħrajn illi ma jkollhomx ritratti hekk. Allura hemmhekk nara daqsxejn waħda. Din persuna x'inhi normalment tkun Maltija normalment m'għandekx inkwiet. U nara għalkemm uħud jaddotta kunjom Malti, jekk taddottat kunjom Malti u tgħidlek naħdem Brazils. Imma noqgħod aw San Paolo l-Brażil, alright, u ġejja minn Texas, ejt, anyway, hemm mistaħbit. Però mbagħad nara wkoll, jiġifieri, il-ħbieb tagħha nara il-likes tagħha u anki jekk dil-persuna ma narajiex speċi naħseb li mhix bil-fors tkun ġenwina għandi d-dubji, alright, jew anki forsi xi ritratti tagħha daqsxejn waħda differenti li m'għandhomx ikunu. Imma mbagħad ikun hemm okkażjonijiet fejn naċċetta, inħoss li għandi naċċetta, inkun iċċekkjajt u pereżempju nara li għamlet like fuq xi page ta' Kristjanità, ta' mhux bil-fors kattoliċiżmu, imma din tinduna li din persuna raġel jew mara qegħdin ifittxu, qegħdin ifittxu lil Alla. Bikunu they would have come across my post, right, il-posti anki jixxerjawhom. U dak li kun ipprova jgħid mela ħan sir friend tiegħu ħalli x'inhi tella jien inkun nafu narhom. Kif spiċċat imbagħad din l-istorja? Xejn għadha status quo hekk għadha bla flus. U hemm ċans kbir li tibqa' mingħajr flus. Imma spiċċat illi qed tagħmel il-ġid dil-mara għax bluġeħ tagħha hawni qiegħda x-xandar permezz ta' fommi iva. Ngħidilkom li dinja mara ġenwina, alright, u mara ta' qalb tajba nerġa' ngħid. U mara li dejjem għamlet il-ġid f'ħajjitha, irftit li naffuqha, u mara li tgħader. Jiġifieri, Karl, dik hija s-sitwazzjoni u għalhekk qed ngħidilhom taqtewx qalbkom tibżax mill-Facebook. Użaw, imma mhux nużaw biex noqgħod nara Karl x'għamel il-lejla, jew inkella jkun hemm dawk l-orrief. Jgħadda l-Italja, ta' jgħet l-Italja, jgħet l-Amerika rawni, jgħarawni taħt l-Eiffel Tower Bridge, ġo. Bla sens. Dak ja, għaw minn jgħet għassa apposta biex kif jara ritratt tiegħek li jinti qiegħda Pariġi. Issa l-mument li nitħlil għal din u nara x'għandha d-dar, sibkom hemm jekk bil-fors trid tella ritratt la darba titperreċ. Ħanuża il-kelma ta' u turi li jinti mort hemmhekk u ara kemm. Imma l-inqas tella wara għamel daqsxejn sens. Tella wara li tiġi lura għalli tkun f'darek qed tkont hemmhekk mhux tgħid qiegħda hawnhekk. Ma nafx x'inhi x'nagħmel sens Karl. 100%. Dan huma affarijiet ta' sens komun. 100%. Issa dana mhux aħna biss qegħdin ngħiduh jew int biss, imma dan jgħiduh nies esperti. Kif qegħdin nisponu din nfusna, kif qegħdin nisponu l-membri tal-familja tagħna, kif qegħdin nisponu t-tfal tagħna. Mela. It-tfal tagħna li qed jispiċċaw vittma daw ta' ritratti li jinxterdu wkoll fuq siti elettroniċi li huma pornografiċi biex dak li jkun jipprova jara kif jista' jagħmel ħalli jkun jista' jakkwesta anki wkoll mod finanzjarju minn fuq dawn ir-ritratti, ibidluhom jagħmluhom provokanti
Madri, oj, noqodu attenti kif qed jgħid Mario, ma' min nikkomunikaw, ma' min aħna nkunu qegħdin nafdaw ċertu affarijiet. Fakkarkom li nsabu f'xandira diretta dawk li jixtiequ illi jagħmlu kuntatt magħna qatt fadalli ftit ħin żgħir oħra ma' Mario, 27 500 500 27 600 600. Jekk għandek xi esperjenza x'taqsam magħna, naf li diffiċli. Imma li minna jista' joħroġ il-ġid, minn dak kollu li qegħdin ngħidu, ċemplinna, nerġa' ngħid miex daqshekk faċli ilha li x'naf illi kuntant hemm il-weġat ikun hemm diżappunti. Għaliex wara dan kollu, jkun hemm diżappunt Mario. U forsi dis-sinjura biex nerġgħu nġibu eżempju biha u jista' jkun hemm mhux jista' jkun hemm oħrajn ukoll. Jiedu ma jiena jħassa twajjeb tant, jiena twajba tant, jiena għamilt tant ġid. Allura ġejt premjata b'dan il-mod? Ma dak mhux premjata, kultant inti tesponi ruħek għal ċertu jekk huma qed jagħtu l-ċifċifogu għaw, pereżempju, orraw jew inkella xi kaxxa tal-mortali. U jiena mmur nidħol taħthom mhux jien qed inpoġġili n-nifsi fil-periklu. Ma tinut li ngħid araw ġewni, qed tifimni sej miex ngħid ħaqqa xejn minn dan. Imma anzi miskina qed tipprova tiftilna għajnejna, qegħdin niftehmu biex noqogħdu daqsxejn attenti. Għax anki għaw min jgħid li per eżempju ma jina l-close friends tiegħi biss ta' dak li huma klassifikati bħala close friends li jistgħu jaraw ir-ritratti tiegħi. U jekk il-close friend tiegħek xerdu mal-close friend tiegħu u nibqgħu sejrin hekk, ejduli. Int kif qal Karl, wans li ritratt ħareġ minn taħt idejk, wans li l-informazzjoni ħarġet minn taħt il-keyboard tiegħek, dik qiegħda miftuħa għad-dinja kollha. U għaw nis apposta li jiexu minn fuq dan l-affarijiet. Sharks, sibkom hemm. Jekk għandek xi ftit ħin, il-Facebook użah biex tipprova tkabbar ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla. Alla l-imbierek m'għandux Facebook account, Ġesu m'għandux Facebook account. Użah għax huwa mezz sabiħ, ma biex twassal messa. Hija ħanmlu, ejja nġibu eżempju, b'dan l-imbierek stazzjon tagħna. Vera għandna regolamenti mill-awtorità tax-xandir. Ma ma nistax jiena nuża ħar skopijiet oħra. Żgur li tista'. Jiġri sab'mod indirett qed tifhimni nkun xorta konformi mal-liġi m'għandi l-aġenda moħbija li nkun nista' nwassal. Imma inti rrebaħt ir-rispett tan-nies, skuża. Iva. U l-prova hawnhekk qiegħda black on white fin-numri. Hija dik li qed ngħidlek jiena. Fodi l-istess il-Facebook. Il-Facebook immaġina li inti għandek responsabilità ta' stazzjon. Fejn inti ħadd tkun qiegħed twassal messaġġ. U messaġġ dinji. Eżgur li dinji. Come on, għax dik oħra. Madri minn tix qed twassal messaġġ il-tatriq tiegħek stess, jew lill-raħal jew l-bel tiegħek, jew lil pajjiżek, imma lid-dinja kollha. Ħanejdlek hemm dinji Karl, u ħanejt dan il-kliem mhux biex niftaħar, imma wkoll biex inkomplu niftħu għajnejna. Issa la mid-dera ma naħniex ħanitkellmu fuq siġġer li wara tgħadda l-ħin. Però insomma għadha l-ħin inti taf, inti referi. Imma jiena kelli bħala business account jien nkun naf kemm daħlu fuq il-Facebook page tiegħi anke l-etajiet biex kunu taf wara daqsxejn ta' ġifieri. Ara daqsxejn. Jien nkun naf x'etajiet hemm, ma nkunx naf minn daħal, nkun naf kultant. Imma as a rule nirċivi il-lista ta' kemm daħluli fuq il-Facebook page, ta' kemm raw din il-post partikolari. Fiex ħin rawa, l-etajiet tagħhom, ir-range tal-etajiet tagħhom, mhux tal-jekk u l-pajjiżi minn fejn daħlu. Jien inkun naf l-iktar post li kelli dak li għalhekk kont qed ngħidlek mhux biex niftaħar, l-iktar post li kelli 80,000 minma d-dinja kollha. Issa li kieku flok ma postajt dan ir-ritratt bis-sayings li nippostja fuq Alla l-imbierek, sejn spirituali, uplifting messages li anki nibat il-Karl, sawa, għal fuq il-program tagħna hawnhekk. Li kieku postja xi ħaġa oħra differenti li fettilli mhux ukoll ħajarawha mad-dinja kollha. Mhux ukoll ħajarawha mad-dinja kollha. Jiġifieri, ara daqsxejn kif qal Karl għandkom responsabilità anke lejn uliedkom, anke lejn omkom. Minix ngħid ma tippostjax li għandek bżonn it-talb. Dak ara mbagħad, dak li l-iktar nistgħu nużaw għalih illi nitlob lajnuna permezz tat-talb ma nużax biex ma nikxifx
اللي مريت بيش نكشفش اللي أمي مريدة بيش ما نكشفش الويكنس تيهي منتري أحسرة اللي دانوا الاستسكوب لجيها له جسو شقال الطبيب عندو بزنو المريت إما يك انت يدر لك اللي منتش مريت انت ما تستاش ترشيفي عينونا ين الهن كله نقربلو الملاي مارت مش دانتا ورايت عالكم شحاجة لاول السبديت نهوس ورايت مش دان التب تا مارت مارت يهور مارت لي يحتيش فيقان مارت انكي لي تبروفة الرنجة شارتو زبالي اللي تكون عملت في حياتك تبروفة تجبر اللي تستا إسا إسا اللي وسعت في الحارة حياتي أي أو حفنا منكم وكل لي عندهم لتاتية يو يكبر مني أي ما نهلوكش دان الهين كيف كنت أدنب داني جسو ما عندوش فيسبوك أكاونت إما نستان في تشول جسو أتنعمل هيلتي بيش نبروفة كيف نقبط نايت ما دان جسو نبني رلاتسيوني ديرتا ديرتا مش بيش نايتك through third parties relazioni diretta relazioni li fija l-ewwel ħaġa li jiġini f'moħħi meta jkolli bżonn Ġesu becomes alla l-imbjerek jiġi my first resort mhux my last resort x'in jiġi dari mal-ħajt indur lejn Alla ejja nipprova ngħix kontinwament falla Palma hu ta teħx fil-ilma, palma jienu inti għedin neħxu fil-arja, madwarna u l-arja, ma narawiex, imma l-ħin kollu diħla u ħirġa. Titħollu s-sijġnu biex tatina l-ħajja u s-saħħa u joħroġ il-carbon dioxide. Dak l-arja ħażina minn ġofina u nispera li maħħa joħroġ ukoll il-ħażen. Imma mhux biex intappan il-karl, imma biex innissaffa. Ejja nippruvaw naħsbu f'dan fuq daw il-linji ġej randan. Nġi maddijla ħajibda nall-erba kalla jrid. Ejja ħalli ikun randan daqxen differenti. Pala title, ekke, nġi fir il-lum, Retaliation and Vengeance vs Tolerance and Forgiveness. Il-retaliazzjoni u il-vendetta vis-a-vis il-tolleranza u il-maħfra. Forzi kunna ċan s-svilupaw dal-bohra, kar. Imma, Ejja ħani provaw nżommu din is-sentenza li għadni kemmet. Retaliazzjoni u vendetta. Tolleranza u maħfra. Hawn nies illi meta jirċivu daqsxejn ta' kontlarju. Disgrazzjatament l-ewwel ħaġa li ħabad ma' moħħhom hija li dan qed jagħmel vendetta miegħi dan biex ipattijji li. Xi drabi. Għalih? Sorry? Qed ngħidu għalih? Għal-min, għal-min qed Hawn nies li x'in jirċievu azzjoni ħażina. Jgħidu qed ipattili ta' xi ħaġa ħażina. Jgħidu l dak li jkun jgħidu għamel li jekk pereżempju biex ipattili vendetta din biex għal qed ngħid. Le persuna ma' persuna. Hawn nies hekk għax forsi huma hekk. Huma jkunu hekk internament, huma għandhom bżonn ta' konverżjoni. Tid nies bħal dawn ma jistgħu qatt isibu paċi. Il-paċi tinsab, mhux fil-li jiġifieri ifimni illi tlaqgħat ta' donke imma għalkemm Ġesu jekk għadkom tiftakru Ġesu ma nafx kien iċmilux fil-qarriet tal-qudiesa, għalhekk jekk inti ħattella l-offerta tiegħek fuq l-artal, fuq l-artal dan ta' Alla u tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek. Mur, irħi kollox hemmhekk, mur irranġa l-ewwel maħuk, imbagħad jagħtel l-offerta tiegħek. Ifimma ta' mhux jiġifieri ħuk għamillek xi ħaġa, mhux inti għamiltlu xi ħaġa, ħuk għamillek id-deni, ħuk naqshekk f'xi ħaġa. Imma Ġesu qed jgħidlek le, mur irranġa l-ewwel maħuk. Alla fuq li hu għamillek id-deni u mhux int, tgħidu mela x'nagħmel, mhux hu għamel ħsar le. Mur irranġa dak li jfisser li ma tfittix il-vendetta. Anzi, dak huwa li tgħix il-ħaġa, mhux faċli naf, mhux faċli. Imma Ġesu stess qed jgħidulna, walla l-imbierek mhux hekk jimxi magħna. Mhux hekk jimxi magħna, nikkalpestaw intuħ bis-seq nibsqulu u nidew beħ. Jien kultant iddan li nisma' jwaħxek. U nitlob għal dik il-persuna li tkun qed tidej. Ħalli dak li tkun qed tixtieq fuq ħaddieħor ma jiġix fuqha. Għax alla l-imbierek jaf iħallas ukoll. U mhux trux. Imma għalla l-imbierek jisma' dak id-da u jibqa' jagħtina s-saħħa. Jibqa' jgħix magħna, jibqa' jimxi magħna, jibqa' qrib tagħna. Bil-Malti ngħidulu ċewċ, skużawni l-kelma.
imma alla mu jista alla mushek allo wadak li jiex għal dajjem id-dinja tgħidlek int ċebit tikka imma din id-dinja għat ispiċċa walla ma jispiċċa għat għat jienu min tlaqqas ma nispiċċaw għat li nafu li ta' id-dinja kollu jgħaddi imma jekk int inqas til xi ħadd ara kif ħatagħmel biex tirranġa jekk xi ħadd naqsek oħroġ li taħbi berja انت ساسي لو ايه انسا كلوش ما جرى شين ام نيس اللي هسرا يادو في الفندتا ايدي كيف يستقل لك الباċي تافيرو في قلبك ايدي يادو في لي باتوا في الريتالياتسيوني ها عليش يم مش دايم ادنى الكونتكت اينو كل كنت ندم لين الريتاليا وبالكبير وبالكبير ياك خات لصبايا نهض لك ايديك imma bil-mod il-mod forsi l-mulejqa tibgħin ġil niftit u jirranġa ħniftit. Ejja ħanipprovaw issa, ġejda nirrandan fuqna. Ma jgħaddix bħall-oħrajn mar-ritwali bħal meta tmur il-Knisja tqum u toqgħod, qum u toqgħod, toħroġ barra x'ħadd illum, mor il-qudiesu. Imma għal xi ħaġa li beqgħet f'qalbek il-qassis. Irċivejt il-Ġesu ġo fik b'mod u maniera li qed titolbu biex jekk m'intix ħaġa tmur qudiesa matul din il-ġimgħa ħajjibqa' miegħek u ħajjgħix miegħek kull minuta ta' dik il-ġurnata dak il-lejl. Dak li qed nipprova ngħid karma nafx. Naħseb il-messaġġ wasal Mario Bordidi fl-opinjoni tiegħi wasal żgur u nixtieq nirringrazzjak ħafna anke wkoll tal-mod ta' kif tipprepara ruħek. Għandi filmat fil-waqt li skużawni ħanaraw ukoll dawn huma l-ħbib tagħna, dawn huma l-Maltin tal-protezzjoni ċivili illi marru jagħtu daqqa tit. Jagħtu semhom fost dak it-tifrik il-ħalla warajh il-fuq minn 40,000 persuna mejta fit-terremot. U dawn huma nies illi tellgħu hemmhekk illi min jaf kemm il-familjari tagħhom kienu kwetati għalihom mhux verax bla dubju ta' xejn. Kar taf tkoqgħet iġbed il xi ħadd minn taħt l-irdim narawhom tintradamenti. U ma ġej lura. Qed tifhimni jaf taf tintradamenti dak il-ħin jaqa' fuqek għal ħares qatt, jidha sigraw ħajjithom għal ħaddieħor nies li ma jafuhomx. Ekku fil-fatt hawnhekk qegħdin naraw l-wasla tagħhom fl-ajruport internazzjonali ta' Malta. Grazzi ħbieb illi anke wkoll bħala pajjiż għamiltulna gburin. Konna bħal pajjiżi oħra batna lilkom bħala soldati tal-azzar illi mortu anki wkoll tagħtu semkom biex tippruvaw ittaffu t-tbatijiet ta' dawn in-nies illi hemm hemmhekk. Dik li maħabba. Mhux vera, dat-terremot ħalli 40,000 persuna skorru. Dik li maħabba, Karl. Li tilfu ħajjit. Dik li maħabba u dik il-gwerra li hemm fl-Ukraina jekk mhix ħad tieqaf u tieqaf malajr. Ħajkollha konsegwenzi korruħ ħafna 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 ħafna. Għandek għandna sitwazzjonijiet kienu wis kibsin dal-aħħar sejn. Għal xemxejn Karl. Għandek kellna l-pandemija u mbagħad kellna l-gwerra Ukraina Russja għadha d-dejja sal-lum il-ġurnata fil-fatt fl-20 ta' dan ix-xahar tal-aq sena. U qed jammassa aktar truppi iktar qed iżid fil-attakki. Dan għandek ġigant u nagħnu ta'. Terremot illi ħalla dawn il-vitmi. Ma nafx. Mhumiex twist twissijiet minn Alla, neħwa minn raskom di, din la. No, no, x'min Alla u daqgħu dawn huma ma tgħux għalik daqs huma Maltin u għawxin. Le le manka di l-Ukraini u r-Russi. Ta' terremot, teżempju, isma' bez biżna Alla d-dinja tevolvi. In-natura, in-natura tagħmel hekk ara kemm qed isiru terremot qrib Malta. At least ħafna, jiena llum stess saru tlieta x'in għandi l-app li tgħidli mhumiex qawwi ma ħossuhomx. Allura dawn Alla qed jibatom no, anzi. Ejja ħalli din is-servina ta' warning illi ta' id-dinja kollu ħajgħaddi, issa jgħaddix b'terremot, jgħaddix b'xi bomba ġarasek tan-nukleari, alright? Jiena ħanejdlek il-verità Karl. Meta qalu x'kienu qalu li Putin marit ma għandu kanser. Mhix qed nilagħba tal-qaddis veru m'iniex. L-ewwel ħaġa li tiġik ġa qalbek hija speċi jienu għax ma right about time speċi. Imma taf li id-dispeċi sekonda wara indunajt li dik il-ħsieb mhux id-dispeċini għalih jekk kienu veru. U għax ħażin ma jitpattix b'ħażin ieħor. No. Vera hi. Jiena dejjem hekk ngħid, ħażin ma jitpattix b'ħażin ieħor.
Waħna bżonn xulxin. Il-bniedem għandu dalma fuqu, Karl palissa. Putin għandu dalma, id-dalma ta' dik il-persuna li qaltinna għandu dalma. Għalfejn għax tara l-Ukraina u ħaru għamenawnek, għalfejn. Il-problema hija dik, ikollok dalma bil-konsekwenzi tiegħek. Jiena jgħidu paċenzja, imma jkollok dalma bil-konsekwenzi li ħajbati poplu u għamot jħor. Ħanajdlek Karl, aktar minn poplu ħajbati taf għaliex. Għaliex l-istess nies tiegħu ġo Russja hemm ma nafx kemm illum li tilfet il-bina. U waħwat il-fulħutom. 100%. Alright, dawn forsi qed tgħid qed ibagħti pajjiż bħalissa. Imma dan li qed jiżra Putin Fa'arra kemm hemm ħafna xogħol biex tibni, terġa' tibni l-Ukraina mill-ġdid. Hemm ħafna iżjed xogħol, centuries sħaħ, mijiet ta' snin, biex terġa' tinbena il-ħbiberija u t-trust bejn dawk iż-żewġ popli. Għax it-tfal ħajjikbru dak qatel il-missier li dak qatel il-ħija. Kienet qed tiżisti bejn l-Ewropej. Ara xi xitan x'inhu jiżra. Mal-Ġermaniżi. Ara xitan x'inhu jiżra. Kemm għalla l-imbira kirid jaħdem issa biex. Il-problema dak li qed jiżra ħanaħżuh jew issa ħanqerduh dak li huwa ħażin. Ejjew naħdmu biex nelbuh. And you know what, Karl? Nelbuh. Il-ħaġa tibda minn dari. Definitely. Mill-familja. Jina jgħidlek tibda minn kull individwu. Inu, eżatt. Minn kull qalta individwu. Eżatt. Minni. Mhux m'għandix nistenna li ħadd ieħor jinbidel imma jien nbidel jien. X'inhu l-ġid, l-iskop, li tmur il-Knisja, tmur il-laqat, iċċabċab forsi fil-laqat, tillaba tal-qaddis, jew forsi veru inti mixi fit-triq tal-Qdisija, imbagħad ma tkellemx il-missierek. Jew ma tkellemx il-lommok, jew tibblokkom, semmejniex il-Facebook, jew nkara tibblokkom biex jaraw ċerti affarijiet biss. Għaliex. Mario, thank you. God bless you. Ma bimmakom.